Il-Prim Ministru Robert Abela se jkun qed jipproponi lil Carmelo Abela bħala Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Skont il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, l-Speaker jista' jintgħażel minn fost il-membri parlamentari jew minn barra, kif kien ġara fil-każ ta' Angelo Farrugia. Carmelo Abela ilu membru parlamentari mill-1996 fejn għamel sentejn iservi bħala backbencher fl-oppożizzjoni sal-1998. Wara serva bħala kellim tal-oppożizzjoni għaż-żgħażagħ u l-isport. Abela kien serva bħala Deputy Speaker bejn l-2003 u l-2010 u kien serva wkoll bħala Whip tal-Partit Laburista bejn l-2013 u l-2014. Dan apparti li kien ukoll serva bħala Ministru tal-Intern bejn Diċembru 2014 u Ġunju 2017, Ministru tal-Affarijiet Barranin bejn l-2017 u l-2020 u Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru tal-2022. Carmelo Abela kien ilu minn Marzu tal-2022 sal-elezzjoni ġenerali servi bħala backbencher u issa b'din il-ħatra se jkun qed jieħu l-irwol ta' Angelo Farrugia li ilu jservi bħala Speaker għal 13 sena sħaħ. Ir-rwol ewlieni tal-Speaker huwa li jżomm l-ordni waqt is-seduti parlamentari u jmexxi diskussjonijiet ewlenin fil-Kamra tar-Rappreżentanti waqt li jagħti rulings u deċiżjonijiet fejn meħtieġ. Koll jieħu pożizzjoni bbażata fuq standing orders kif ukoll jivvota f'każ li jkun hemm voti ndaqs miż-żewġ naħat. Intant mhux esklus li s-siġġu ta' Carmelo Abela se jkun qed jittieħed minn NDL li f'din elezzjoni baqa' l-art.